It-tlieta filgħaxija fuq l-istazzjon 1 se jixxandar l-ewwel episodju tad-dokumentarju 100, dokumentarju maħdum breqqa u li ħares lura lejn l-aħħar mit-sena tal-Partit Laburista. It-twelit l-isfidi, is-suċċessi u l-futur. Dwar din is-sensiela storika, One News tkellem mal-moħħ wara dan id-dokumentarju is-sur Mark Farrugia. Kien hemm bżonn ta' ħafna riċerka m'għandix ngħidu għaliex qed insemmu perjodu ta' mit-sena. Qed insemmu perjodu fil-bidunet speċjalment fejn il-materjal viżiv jiġifieri filmati u stampi ma kinux bħal huma llum bħala kwantità. Bbażajn ħafna fuq dokumenti, rajn ħafna gazzetti ta' dak iż-żmien. Tagħna wkoll Toma Żajra tal-ewwel episodju f'din is-sensiela tant mixtieqa, episodju li ser jinnota l-konċepiment tal-Partit Laburista. Fl-ewwel episodju ħa naraw it-twelid tal-Partit Laburista, il-kuntest li twelet fih il-Partit Laburista li ovvjament kollox jiġi f'kuntest. Malta tal-bidu tas-seklu 20, Malta ta' żmien is-7 Ġunju, Malta ta' żmien l-ewwel Gwerra Dinija, 12-il membru fundatur tal-Partit Laburista. Kull min jixtieq jara dan id-dokumentarju jista' jagħmel dan fuq l-istazzjon 1 kull nhar ta' tlieta fid-9 ta' filgħaxija.